mill-Evanġelu skont San Mark, f'dak iż-żmien Erodi bagħat jarresta l-Ġwanni u qaflu fil-ħabs minħabba f'Erodija mart ħuh Filippu billi kien iżowwiġha hu. Għax Ġwanni lil Erodi kien jgħidlu ma tistax iżomma int il-mara ta' ħuk. Għalhekk Erodija saret tobodu u kienet trid toqtlu, imma ma kienx tista' għax Erodi li kien jaf b'raġel tajjeb u qaddis kien Ġwanni. Kien jibża minnu u kien iħarsu mill-awġ u kien iħobb joqgħod jisimu. Għad li kien jibqa' mħasseb ħafna wara li jisimu. Mela wasal jum tajjeb meta Erodi għalaq snienu u għamel ikla lill-kbarat tiegħu, lill-fizzjali l-għolja u lill-aqwa nies tal-Galilija. Bint Erodija daħlet tisfen u għoġbot lill-Erodi u l-mistednin tiegħu. Is-sultan qallet tfajla, itlobni kull ma trid u jien natik kull ma titlobni. U qalilha u ħalfilha. Titlobni x'titlobni, kollox natik imqar nofs is-saltna tiegħi. Dik ħarġet u marret tistaqsi lill-omma. Tgħidx nitolbu ras Ġwan il-Battista u ġbita dik. Malajr reġgħet daħlet taġġel quddiem is-sultan, talbitu u għartlu. Irridek issa stess tagħtini ras Ġwan il-Battista fuq plat. Tnikket għall-aħħar is-sultan, iżda minħabba l-ġurament u l-mistednin ma rridx jerġa' lura mill-kelma li ta'. Malajr is-sultan bat soldat minn ta' madwaru u ordnalu li jġiblu rasu. Dak mar u għatalu rasu fil-ħabs. Imbagħad ġiba fuq platt u tali tfajla u tfajla marret tagħta lill-omma. Meta d-disċiplu tiegħu semmu b'dan, ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh ġo qabar.